7,000 dar li tellew bil-polza se jirċievu ittra biex ikunu parti mill-istħarriġ tal-infiq ta' djar magħruf bħala Household Budgetary Survey. Dan isir mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika NSO. L-istħarriġ huwa mifrux fuq sena sħiħa b'600 dar ikkuntattjati kull xahar. Ma' TVM News id-direttur tal-ġbir ta' informazzjoni fl-NSO Silvan Zammit spjega x'differenza se jagħmlu r-riżultati ta' dan l-istħarriġ għall-Gvern u għan-nies. Il-Gvern jiċċekkja jara fejn hemm l-ikbar spiża fuq liema prodotti fejn ngħidu aħna pereżempju jekk qabel mobile phones ma kinux popolari u llum saru, forsi saru xi ħaġa essenzjali, il-Gvern jagħti każ jekk ikun hemm ċaqliq fil-prezz tal-mobile phones, ħalli meta mbagħad ikun hemm il-kola u toħroġ il-kola cost of living adjustment, din tiġi kkalkulata b'tali mod li tpatti għal dawn l-għolliet fil-prezzijiet. Is-Sur Zammit qal li l-istħarriġ jiġbor informazzjoni dwar id-dħul u n-nefqa fil-familja fuq prodotti bażiċi u essenzjali. Spjega li huwa hekk li jsir fuq ġimagħtejn għal kull parteċipant biex ikun determinat li ma nefqiet huma regolari u dawk li mhumiex. Id-djar magħżula se jingħataw żewġ djarji u jintalbu jirreġistraw l-infiq tagħhom ta' kuljum u okkażjonali fuq perjodu ta' ġimagħtejn. Matul dan il-proċess l-NSO se joffri assistenza lid-djar sabiex jiżguraw il-preċiżjoni tat-tarif irrappurtat. Huwa obbligatorju, jiġifieri jekk ovvjament ikun hemm djar li jkollhom xi raġuni partikolari jew ta' saħħa jew inkella raġuni oħra li ma jkunux jistgħu jipparteċipaw, hemmhekk aħna nieħdu azzjoni tagħha, però sakemm ma jkunx hemm raġuni valida iva aħna ninfurzaw il-liġi tagħna. L-NSO jassigura konfidenzjalità u b'apprezzament se jipprovdi €50 lil kull dar magħżula għall-istħarriġ.